Iċ-ċelebrant tal-quddiesa tal-lejla huwa r-rettur tas-Santwarju Dun Gerald Boħaġar. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Kbira hija l-imħabba tal-Mulej lejna u li jagħti ħajtu għalina u li l-lejla stedinna biex niltaqgħu miegħu għax irid ikompli imantnina. Quddiem din l-imħabba gratuita ta' Alla lejna, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u fiduċjużi f'imħabbtu nitolbuh jaħfer in-nuqqasijiet tagħna. Int il-mibgħut tal-Missier biex turina imħabbtek mulej ħniena Kristu Ġesu, int li tagħti ħajtek għan-naċ tiegħek Kristu ħniena. Mulej inti lejna u l-paċi ta' dawk li jilqgħuk, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadrawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħarruf Alla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa' it-talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex inti waħdek għaddejs, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Killum ir-rabaħat tal-għid mad-dinja kollha eżjes jiġi jiċċelebrat il-jum tal-vokazzjonijiet għaliex huwa l-ħadd hekk imsejjaħ tar-raj it-tajjeb. Hekk ejjew ninaqdu flimkien u nitolbu biex il-mulej jibgħat aktar ħaddiema fil-ħsat tiegħu. Ejjew impoġġu taħt il-ħarsa ta' Omna Marija lis-seminaristi tad-djoċessi tagħna sabiex huma qiegħed tkompli tgħinhom jimxu fl-iva tagħhom li taw lill-mulej
biex ikunu għaddejja tal-Knisja tiegħu. Għalik anke l-ġbir li sejjer isir f'dan il-weekend qed imur għas-seminarju maġġuri tad-Djoċesi tagħna. Inħeġġiġkom hekk li nkunu ġenerużi ma' dawn li jridu jkunu is-saċerdoti tagħna għada. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, mexxina lejn ix-xirka tal-ħenjin fis-sema biex aħna l-merħla ċkejkna tiegħek naslu fejn daħal qabilna ir-raj qawwi tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Pietru, mimli bl-Ispirtu Santu wieġeb, kapijiet tal-poplu u xju, intom illum qegħdin tistħarġuna fuq il-ġid li għamilna lil wieħed marid u biex dan fih. Mela kunu għafu, intom il-koll u l-poplu kollu ta' Iżrael. Jekk dan ir-raġel u għam qudiemkom qawwi u sħiħ, dan ġara bis-saħħa tal-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret li intom sallabtuh u Alla għajmu mill-imwiet. Dan Ġesu hu l-ġebla li intom il-bennejja warrabtu u li saret il-ġebla tax-xewka. F'ħadd ħliefu ma hemm salvazzjoni, għax imkien taħt is-sema ma hemm isem ieħor mogħti lill-bnedmin li bih aħna għandna nkunu salvi. Il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Faħru l-mulej għaliex u tajjeb, għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Aħjar tisken fil-mulej milli tittama fil-bnedmin. Aħjar tisken fil-mulej milli tittama fil-kbarat. Ngħidu il-ġebla warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Nizzik ħajr tal-li weġibtni u kont għalija s-salvazzjoni tiegħi. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħ dan, ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Ngħidu il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, imberkukom minn dar il-mulej, Alla tiegħi, jien lilek inkabbar. Faħru l-mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tjieba tiegħu. Ngħidu il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu, Eżies, araw bliema għoża ħabna l-missier. Nistgħu nissejħu u li Alla u hekk tassew aħna. Għalhekk id-dinja ma tarafniex għax ma rfitx lilu. Eżies, issa aħna u li Alla, imma x'ser inkunu l-qudiem mhuwiex irrevelat lilna. Madankollu nafu li meta jidheru aħna nkunu bħalu għax narawh kif inhu. Il-kelma tal-mulej. Jekk jogħġobkom inqumu bil-wieqfa l-Evanġelju. Jiena ir-rajiet tajjeb jgħid il-mulej, jiena naraf lin-naċ tiegħi u n-naċ tiegħi jarfu lili. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann.
F'dak iż-żmien Ġesu qal: jiena ir-raj it-tajjeb. Ir-raj it-tajjeb jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu. Il-mikri li ma huwiex ir-raj u li n-naċ mhumiex tiegħu jara l-lupu ġej u jħalli n-naċ u jaħrab u l-lupu jaħtafhom u ixerridhom. Mikriju ma jħabbilx rasu min-naċ. Jiena ir-raj it-tajjeb, jiena nara fin-naċ tiegħi u n-naċ tiegħi jarfu lili bħalma l-missier jaraf lili u jiena naraf lill-missier u n-naċ tiegħi nagħti ħajti. Għandi wkoll naċ oħra li mhumiex minn dan il-maqjel lilhom ukoll jeħtieġ li niġbor u huma jisimgħu leħni u jkun hemm merħla waħda u raj wieħed. Għalhekk iħobbni missieri għax jiena nagħti ħajti biex nerġa' neħodha. Ħadd ma jieħu dieli, iżda jiena nagħtiha minn rajja. Għandi s-seta li nagħtiha, għandi s-seta li nerġa' neħodha. Din l-ordni li ħadd mingħand missieri. Il-kelma tal-mulej. Jiena ir-raj it-tajjeb. It-tradizzjoni preċiża mhijiex tant raj tajjeb għax jagħmel affarijiet tajba, imma jfisser hija jiena ir-raj is-sabiħ. Dak li biżbuħija tiegħu jiġbed l-oħrajn lejh. Anke jekk naraw ftit il-bniedem aħna ninġibdu lejn dak li hu sabiħ, mhux lejn dak li huwa ikraħ. L-ikraħ huwa rbuħ, l-ikraħ beżżana. Xi kultant naslu biex nagħmlu il-ħażin għax narawh sabiħ, għax naħsbu li hu sabiħ, imma mbagħad nintebħu li ġejna imqarqin. Jiena r-raj is-sabiħ. U l-mulej x'inhi l-żbuħija tiegħu? Iż-żbuħija tal-mulej lejja u lejk hija mħabbtu. Nistgħu ngħidu jiena r-raj li jinħobb, ir-raj il-maħbub. Jien minix mikri, imma raj li jħobb. U hawn sentenza sabiħa li lilna għandha timlilna qalbna. Jiena naraf in-naċ tiegħi. Anke din il-kelma naraf ma tfissirx bħal meta aħna ngħidu sempliċement kien hemm xi ħadd lilek ma taraħ u wara tant żmien terġa' tiltaqa' miegħu u jgħidlek ma raftnix. Kont miegħek l-iskola, issa qed niftakar, issa qed narfek, mhix dik. Imma l-għarfien huwa l-għarfien tal-imħabba. Inti tarafni mill-imħabba li jiena għandi lejk. U x'inhi din l-imħabba? Fil-ħajja tagħna eżies kollox nistgħu nkejlu. Ħaġa waħda ma tistax tkejjel, kemm tħobb. L-imħabba titkejjel biss minn kemm jien nagħti ħajti. Għan-naċ tiegħi jiena nagħti ħajti. Li tagħti ħajtek ifisser tmut għalik innifsek biex ħadd ieħor jgħix bik. Xi ħaġa li d-dinja tal-lum, żminijietna, iż-żmien li qegħdin ngħixu, jippruvaw jinnegawha kemm jista' jkun. Għalhekk Ġesu, u hawnhekk huwa l-ewwel ħsieb tiegħi. Serraħ moħħok. U forsi din hija l-isbaħ ħaġa li għandha timlilna l-qalbna. Jien għal-mulej għażejs. Għalija il-mulej ta' ħajtu.
Mhux ta' bxejn il-martri jagħtu ħajjithom għal Kristu għaliex jafu li Kristu ta' ħajtu għalihom. Hija r-risposta kbira ta' imħabba li ma titkejjilx. U għalhekk jekk forsi x'darba taħseb li minħabba dnub tiegħi, minħabba l-fraġilità tiegħi, Alla ħajwarrabni, Alla ħajpoġġini għal ġenb, titqarraqx. Tħallejx ix-xitan jirbaħlek bid-dubji tiegħu. Aħna eżies għal Alla, anzi, l-aktar ħaġa għażiża li għandu Alla hu il-bniedem. Għax kieku ma kienx jibgħat il-libnu biex imut għall-bniedem biex il-bniedem jgħix. Mhux ta' bxejn sa il-jum fl-omiliji tiegħu kien iħobb kellu frażi tassew sabiħa. Lill-insara kien idawlilhom jarfalhom qalbhom u jgħidilhom għaraf u nisrani il-kobor tiegħek. Għaraf u nisrani id-dinjità tiegħi. Mnejn id-dinjità tiegħi? Fejn hu l-kobor tiegħi biex għaddi nitkabbar jien? U sal-jun ikompli u jgħid minħabba fik Alla sar bniedem. U jerġa' jkompli u jinsisti u jgħid Alla ħallas għalik b'demmu. Hemm xi prova aktar minn dejn ta' kemm Alla jarafna f'imħabtu. U għalhekk jew illum verament nirringrazzjaw il-Mulej Ġesu. Il-Qudiesa Diki, il-Qudiesa Eżies tal-Ħadd dik li qegħdin niċċelebraw flimkien ma jiex mument ta' taxxa lil Alla biex forsi Alla joqgħod kwiet jew Alla lili jagħtini xi ħaġa għax jien qed infittxu għax jien qed il-Qudiesa mija xejn għajr bl-ikla tat-tieġ, l-ikla tal-imħabba, l-ikla fejn Alla jurina kemm iħobbna. Iva Eżies, ħadd minna quddiem Alla ma huwa numru. Fl-uffiċini nersqu bl-ID card, quddiem Alla nersqu b'isimna f'qalbna, għax ismi u ismek huwa miktub fil-qalb ta' Alla. Dan huwa l-ewwel ħsieb li xtaqt naqsam hekk magħkom biex inħallu verament il-qalbna tfur bil-ferħ. Inti kemm tħossok kuntent meta tintebaħ li inti maħbub mingħand xi persuna oħra. Kemm għandna nkunu kuntenti meta llum il-Knisja l-liturġija qed tgħidilna intom eżies għal Kristu. Intom l-aktar ħaġa għażiża għal Alla. Aħna niswew eżies. Aħna maħniex tas-second division jew tat-third jew cheap. Aħna għalina Alla ħallas l-ogħla prezz. Sawn tasal l-imħabba tiegħu. It-tieni punt f'dan il-Vanġelu, anzi il-Vanġelu jibda propju b'din, jagħmel paragun bejn iż-sbuħija ta' dan ir-raj li jħobb il-merħla tiegħu u l-mikri. Il-mikri li meta jara l-periklu jaħrab u jabbanduna l-merħla. Forsi din għalina hija faċli li ngħid imma aħna nagħmlu parti mill-merħla. Imma fil-ħajja tagħna il-koll kemm aħna msejħin biex inkunu rajja. Fir-relazzjonijiet tagħna kif qed inġibu ruħna ma' xulxejn? Fil-familja tiegħek kif qed iġġib ruħek? Taraj sabiħ tajjeb li jagħti ħajtu li jħobb verament akkosta kull sagrifiċċju jew kif jara l-lupu ġej naħrab
u ngħix ħajti ta' mikri. Il-mikri x'ifittex? Ma jfittix l-interess tal-merħla, ifittex l-interessi tiegħu. U qudiem jien il-problemi anke fir-relazzjonijiet ta' bejnietna, fir-relazzjonijiet ta' żwieġ, fir-relazzjonijiet tagħna ta' fuq ix-xogħol, fir-relazzjonijiet tagħna ta' ħbiberija. Fejn hi? Qed ngħixu ħbiberija vera, qed ngħixu l-imħabba fil-fedeltà, jew jien nużak u naġixxi ta' bniedem mikri li lilek infittxek biss meta għandi bżonnok, infittxek biex taqdini, imma ġala darba qdejtni u ħadd minn għandek dak li ried, issa ma nafikx. Anzi, nitfalek iżjed u nagħmillek il-bsaten fir-roti kif jgħid il-Malti. Fil-ħajja tal-familja l-istess ħaġa. Kif qegħdin inħobbu l-xulxin? Qegħdin inħobbu l-xulxin bħala rajja vera jew bħala persuni mikrija li jien inħobbok sakemm għandi bżonnok. U xirrajt il-periklu u x'inġew id-dlamijiet u x'inġew il-problemi, jiena farfart u tlaqt u ħallejtek waħdek. Noqdu attenti jeż, għax il-Vanġelu u l-kelma ta' Alla hija l-kelma għalina. Sabiħ u danu li lilna l-insara għandu jżomna biex ngħixu l-ħajja ta' rajja u mhux ta' nies mikrija. Aktar ma jien f'relazzjoni vera ma' Kristu, aktar ma jien nisma' l-leħen tiegħu, in-naċ tiegħi jarfu leħni, aktar ma jien nara fl-imħabba tiegħu lejja, jiena ħansir nixbħu. U r-relazzjonijiet tiegħi mal-familja, ma' sħabi tax-xogħol, ma' sħabi l-ħbieb li forsi toħroġ ma' xulxejn weekend, ir-relazzjonijiet tiegħi ikunu veri. Relazzjonijiet mibnija fuq imħabba sinċira, fuq ħbiberija vera. Mhux ħbiberija li jiena rrid nieħodlok flusek. Nsemmu biss ħaġa waħda, il-vizzju li qed jiġri ta' droga, ħbieb iva, ħabejb iwa, sakemm bdejt imbellalek u jien nieħu flusek u neqridlek ħajtek. Dak hu x-xogħol tal-mikri. Id-dinja eżies għandha bżonn rajja bħal Kristu. Id-dinja għandha bżonn ix-xhieda tan-nisrani li b'differenza tal-bniedem tad-dinja, tal-bniedem m'għandux f'idej u li huwa mmexxi biss mill-istintu uman, il-dinja trid rajja vera li juru xi tfisser tħobb, li juru xi tfisser tagħti ħajtek. Qegħdin niċċelebraw il-jum tal-vokazzjonijiet. Il-vokazzjonijiet mhux biss saċerdotali tafux, anke hija vokazzjoni l-ħajja ta' żwieġ tagħkom. Għax intom ukoll wettu lil xulxin li tingħataw għal xulxin, akkosta kollox. Akkosta kull dbatija, akkosta kull sagrifiċċju. Imma din hi il-ħajja li fija aħna nistgħu ngħixu. Din hi x-xhieda, it-tifsira ta' xi tkun nisrani. In-nisrani mhuwiex tant dak li jimxi fuq il-liġijiet, il-kmandamenti, in-nisrani huwa dak li jagħmel minn kollox biex isir jaf l-imħabba ta' Alla u jsir jixbħu. Ejjew nitolbu wkoll illum f'dan il-jum għal vokazzjonijiet saċerdotali fil-Knisja. Is-saċerdot x'inhu mhuwiex xi ħadd li jmexxi li jikmanda, imma hija l-persuna li tagħti ħajjitha biex taqdi lilna u twaslilna l-kelma ta' Alla. Biex iwaslilna l-ħnina ta' Alla, biex iwaslilna l-maħfra ta' ħtijietna. Is-saċerdot mhuwa xejn il-qaddej, imma huwa dak li jenna induqu l-imħabba tar-raj is-sabiħ.
Ejjew nitolbu l-mulej biex ikompli anqal aktar ħaddiema fil-knisja tiegħu, fil-għalqa tiegħu. Biex ikompli laqana ma' persuni li jgħinuna nitalmu, nifmu u ngħixu xi tfisser tħobb kif ħabbu. Inqumu bil-wieqfa u nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-setta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni sar bniedem. Salbuh għalina bagħad taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġi' jiġi bil-glorja biex jagħmel mill-ħajjin u mill-mejtejn. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li jum mweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma' modija waħda għall-maħfra tad-dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ija wħuti aħna wkoll fiduċjusi fl-imħabba ta' dan ir-raj li jafna bisimna, irresqulu t-talb tagħna u ngħidu flimkien o raj tajjeb tagħna ismana, o raj tajjeb tagħna ismana. Nitolbu għar-rajja tal-Knisja li jieħdu sehem mill-missjoni ta' Kristu li huwa r-raj u l-mexxej. Nitolbu għal-ġnus kollha partikolarment is-setanin tal-art aktar u aktar f'dan iż-żmien fejn qegħdin naraw id-dinja mdendla fi gwerra. Nitolbu biex dawn jarfu iwaqqgħu l-egoiżmu tagħhom u jiftehmu ħalli jkun hawn il-paċi u s-sliem biex hekk l-ebda bniedem ma jbati il-ġuħ, il-mart u l-gwerer. Nitolbu għaż-żgħażagħ tagħna sabiex huma wkoll b'ġenerożità jisimgħu u jilqgħu is-sejħat li l-mulej qiegħed jagħmlilhom. Nitolbu għall-familji tagħna biex fil-waqt li jarfu ir-raj Kristu bħala dak li jħobb verament u li għalihom jagħti ħajtu huma wkoll jarfu jagħtu ħajjithom b'fedeltà lil xulxejn. Nitolbu għal morda deżjes tagħna, dawk li qegħdin fl-isptarijiet, dawk li qegħdin fid-djar. Nitolbu għal dawk il-persuni tobba, nurses, rabat ta' dawn il-morda li jieħdu ħsiebhom biex huma wkoll jaraw f'dawn ħutna il-wiċċ ta' Kristu, ir-raj li jeħtieġ li jkun ikkurat u maħbub. Nitolbu. Fis-skiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla Missier f'ibnek Ġesu Kristu inti ftaħtilna l-bieb tas-salvazzjoni tagħna. Sawwab fina l-erf tal-Ispirtu Qaddis tiegħek biex fit-tiġrib kollu tal-ħajja tagħna aħna narfu il-leħen ta' ibnek, ir-raj tajjeb biex nimxu warajh. Inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li dawn il-mistieri tal-għid iqanqluna dejjem ħalli nroddulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U eret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien li kien iġġarraf u riġetana il-ħajja fi żbuħija kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bilena u mal-qawwiet tas-sema ninsġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda intennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, ismawit l-art mimlija bil-glorja tiegħek. U sanna fl-ola tas-smewijiet, imbirek mill-ġej fisem il-mulej u sanna fil-olej tas-smewijiet. Għaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex mirrajħ bati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, riġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-isqfijiet kollha tiegħek. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp ir-raġel ġust tagħha, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u jinsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nagħmlu l-qalb eżjes, għax Alla tagħna huwa missier
missier li jafna bisimna, li għalina baħt li l-libnu biex jagħti ħajtu. U għalek nejdu, missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salt natek, ikun li tritient kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kull-jum għatina l-lum, aħfrilna d-dunubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, izdaħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tijak il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett li l-apostli tijek inħallilkom isliem, natikom isliem tijaj, la tħarex lejn dunubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tijek, għatija isliem u laqda li jint trejt fija, jint li tejx wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dunubiet ta' dinja, ħen jendawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżda jitkellmu waħda. Il-ġisem ta' Kristu Ewkaristni għal-ħajja ta' dejjem. Taqarbina ta' xewqa. O Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab f'dan is-sagrament tal-imħabba. O Ġesu, jiena nħobbok u għax nħobbok nali għax offendejtek. Nixtieq nirċevik ġewwa fija, ma nistax nirċevik fit-tqarbin, nirċevik spiritwalment b'din it-tqarbina tax-xewqa. O Ġesu, ejja għandi, irrid inħobbok issa, irrid inħobbok dejjem iżjed. La tippermetti qatt li jiena ninfired minnek. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Grazzi, Sinjur Alla, u aħfir li, Sinjur Alla.
nitolbu. Mulej, inti r-raj it-tajjeb tagħna, ixħed ħarsa taħsliem lejn il-merħla tiegħek u qiegħed fil-merat ta' dejjem in-naċ li inti fdejt bid-demm mażiż ta' ibnek li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Kiew ngħidu dawn it-tliet Ava Marijiet insellmu l-Omna Marija u npoġġu taħt il-mant tagħha iż-żgħażagħ biex huma wkoll bħala jarfu jwieġbu għas-sejħat li l-mulej jagħmlilhom. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.